Bosta żgħażagħ ta' taħt 17-il sena li jkollhom qaċċ biex igawdu ż-żożija jaffaċċjaw il-mistoqsija fejn ser imorru jiddevertu, speċjalment fit-tmiem il-ġimgħa. Minħabba li skont il-liġi dawn ma jistgħux jidħlu fi stabilimenti fejn jisserva l-alkoħol fosthom f'Paċivil, dawn iż-żgħażagħ qed jispiċċaw mingħajr post tad-data tal-jum fejn jiddevertu. F'dan il-kuntest, l-Għaqda Studenteska Pals nedit il-kampanja Rethink immirata għaż-żgħażagħ ta' taħt 17-il sena sabiex jiġu organizzati attivitajiet soċjali u ta' divertiment immirati għalihom. Il-protagonisti ewlenin ta' din il-kampanja ser ikunu ż-żgħażagħ stess, fejn ser ikun hemm konsultazzjoni magħhom li ma' diskussjoni ser tkun anke fl-iskel sekondarji f'Malta. Ħalli bekk ikun hemm aktar idejat u jinħolqu numru ta' attivitajiet illi jolqtu kemm lit-tfajliet kif ukoll anke lill-ġuventu. Fi kliem is-Segretarju Ġenerali tal-Pals Noel Mifsud inħasset il-ħtieġa li titnieda din il-kampanja il-mistenja li tqajjem diskussjoni wiesa'. Tin qed tkun qed tħares li n-norma tipika tal-kultura taż-żgħażagħ u anke toffri soluzzjonijiet. Meta ngħid in-norma tipika aħna din nirreferu għal clubbing u entertainment ta' fuq 17-il sena. Però meta tiġi għat-target ta' nies u żgħażagħ ta' taħt 17, il-kampanja qed tkun qed toffri diversi mezzi ġodda ta' divertiment.